Il-migrazzjoni, s-sigurtà u l-kooperazzjoni bejn l-awtoritajiet Maltin u dawk Taljani kienu fost is-suġġetti diskussi f'laqgħa bilaterali bejn il-Ministru għall-Intern Malti Glenn Bedingfield u dak Taljan Matteo Piantedosi, filwaqt li ġew enfasizzati żviluppi pożittivi bħal dawk irreġistrati fejn tidħol il-migrazzjoni huma enfasizzaw l-importanza ta' koordinazzjoni mill-qrib biex jiġu indirizzati b'mod effettiv sfidi komuni fil-Mediterran. Huma ddiskutew ukoll l-aħħar żviluppi politiċi bħal Patt Ewropew dwar il-migrazzjoni u l-azil, it-tisħiħ tas sistemi ta' ritorn, il-kooperazzjoni aktar mill-qrib mal-pajjiżi ewlenin tal-oriġini u ta' transitu, kif ukoll fuq l-iżvilupp ta' soluzzjonijiet prattiċi u innovattivi biex il-migrazzjoni regolari tiġi indirizzata b'mod aktar effettiv. Fl-istess waqt ittrattaw relazzjoni barranija mal-Unjoni Ewropea bħall-impenn fil-Libja biex tkompli titnaqqas il-migrazzjoni regolari u tissaħħaħ il-ġlieda kontra t-traffikar uman. F'kummenti lil media l-Ministru Malti nnota l-kooperazzjoni eċċellenti bejn iż-żewġ stati. L-Italja hija ġar importanti għalina, kena laqgħa bilaterali tajba ħafna mal-Ministru Piantedosi, diskussjoni franka u anke kordjali ħafna li qbilna fuq kif nistgħu nimxu l-qudiem f'aktar kooperazzjoni fejn tidħol l-immigrazzjoni, fejn tidħol il-ġlieda kontra it-traffikar tal-persuni u l-kriminalità organizzata fost affarijiet oħrajn u kooperazzjoni bejn il-forzi dixxiplinati ta' Malta u tal-Italja. Fit-tmiem il-laqgħa żewġ naħat saħħu li l-isfidi komuni fil-Mediterran jeħtieġu soluzzjonijiet komuni waqt li qablu li jkomplu jaħdmu flimkien biex isaħħu s-sigurtà, jippromovu l-istabbiltà u approċċ Ewropew aktar effettiv u sostenibbli fil-qasam tal-migrazzjoni.